ta' nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kollha sa anka lil pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ajma, skużawni ta' imma veru għajjina. Bqajt sa nofs il-lejl biex nara eżattament dil-biċċa xogħol ta' Bertu. U tafu, veru statwa, kif daqqu nofs il-lejl. Imbagħad infehmkom aħjar. Naqra ktieb. Roża tal-ħelu. Fir-raħal ta' ħlewwa kien hemm pjazza xkejkna li kienet tinsab qrib l-iskola. F'din il-pjazza kien hemm il-ħanut ta' Rosina. Ta' Rosina kien ħanut tal-ħelu. Rosa kienet ilha tbieħ il-ħelu minn dan il-ħanut sa minn meta kienet għadha żgħira. Li Rosa kulħadd kien jafa bħala Rosa tal-ħelu. Fil-ħanut ta' Rosa kont issib għażla wiesa ta' ħelu. Kien hemm ħafna kwalitajiet differenti li Rosa kienet iżżomm ġo vażetti tal-ħġiġ biex il-ħelu ikun jista' jidher sew. Wara l-iskola, il-ħanut ta' Rosa ikun mimli tfal, kulħadd jixtri kwart ħelu li jogħġbu. Rosa kienet tpoġġi l-ħelu ġo borża ta' kulur isfar. Jekk tara xi tfal mexjin fir-raħal b'xi borża safra f'idejhom, kont induna li dawn xtraw il-ħelu mingħand Rosa. Rosa kienet tħobbhom ħafna l-tfal. Kull meta jmorru jixtru kienet tilqaħħom bit-tbissima ħelwa u dejjem kienet titfalhom xi ħelwa żejda jew tnejn. Fil-borża tal-ħelu Rosa kienet titfa' wkoll nota ċkejkna li kienet tħejji apposta. Din in-nota kienet tgħid: aħsel snienek kuljum. Darba waħda il-ħanut ta' Rosa taħal tifel ġdid, Tumas. Kien ġie joqgħod fir-raħal ta' ħlewwa man-nanna tiegħu wara li ommu u missieru kienu mietu f'inċident ta' traffiku. Kien jidher mdejjaq u xi ftit misti wkoll. Rosa riedet tferraħ il dan it-tifel. Meta raġa' mar lura fil-ħanut, Rosa fetħet kexxu naħdar li kellha f'armarju li kien jinsab warajha. Minnu ħarġet vażett li kien fih trab lewn id-depp. Inkiss mingħajr ma ħallet lil ħadd jinduna, tefet ftit minn dan it-trab fil-borża tal-ħelu ta' Tumas. Bit-bissima tas-soltu newlitlu l-borża u qaltlu: illum isħana l-aħjar li l-borża tal-ħelu tiftaħa kif tasal id-dar. Tumas hekk għamel, wasal id-dar u waqt li n-nanna kienet qed tistrieħ, fetħet il-borża tal-ħelu li kien xtara mingħand Rosa. Hekk kif fetaħa, il-borża bdiet tiċċaqlaq u minna ħarġet qawsalla ta' kuluri li ffurmat qisha sħaba forma ta' ħelwa. Din is-sħaba marret quddiem Tumas u bdiet titbissem. "Hello, Tumas, kif inti?" staqsiet is-sħaba. "Jien ħelwa, is-sħaba tal-ħelu." Tumas ma setax jemmel lil għajnejh, ħaseb li kien qed joħlom. "Iva, Tumas,
sewwa qed tisma' u tara mhux qed toħlom, komplit ħelwa, li batitni Rosa biex jiena u inti insiru ħbieb. Kull meta tiftaħ borża tal-ħelu minn ta' Rosa, noħroġ jien biex inqatta' ftit ħin miegħek. Lili tista' tgħidli kollox u żgur li tħossok aħjar. Tumas beda jgħidilha kemm kien qed iħossu mdejjaq mingħajr il-mama u l-papa. Ħelwa qaltlu biex kuljum jiftakar fin-nies li jħobbuh bħal Nanna Mena, sħabu tal-klassi u issa kien hawn hi wkoll. U bil-ħaq komplit Ħelwa, tgħid lil ħadd dwari lanqas ma' Rosa ma tista' titkellem għax il-maġija tispiċċa u jien ma nibqax nidher aktar. Rosa għażlet lilek mit-tfal kollha għax int tifel tassew speċjali. Tumas baqa' jmur kuljum jixtri l-ħelu mingħand Rosa bħat-tfal l-oħra tar-raħal. Kuljum Rosa kienet tpoġġi ftit mit-trab tal-ewm debini fil-borża tal-ħelu ta' Tumas u tagħtih temiża li kienet tfisser ħafna. Kif jasal id-dar, kif niftaħ il-borża waqt li n-Nanna kienet tkun tistrieħ. Ħelwa kienet toħroġ kuljum mill-borża s-safra u hekk Tumas kien ikollu ftit kumpanija meta jkun id-dar. Ma' Ħelwa kien jitkellem fuq kollox u hi kienet tisimgħu bil-paċenzja kollha. Mhux l-ewwel darba li daħqu xi daħqa flimkien.